150,000 euro tqassmu bejn 30 soċjeta muzikali f'Malta u Għawdex. Għat-tieni sena konseguttiva Fond immexxi mill-għaqda Każin Tal-Banda u l-Kunsill Malti għall-Arti ta' fondi lil Każin Tal-Banda sabiex isaħħu x-xogħol li jsir fihom li għandhom parti importanti fil-komunità Maltija. Il-fondi jingħataw wara proċess ta' evalwazzjoni. B'kull Każin Tal-Banda seta' japplika għal proġett li jiswa 5,000 euro jew 10,000 euro. Fost l-oħrajn il-fondi se jintużaw għal xiri ta' strumenti ġodda, restawr ta' oġġetti muzikali filwaqt li jsaħħu l-infrastruttura tal-Każin. Li aħna għandna mużika antika jew mużika li mhix miktuba ċara li eventwalment ħad tiġi restawrata u ħajkun possibbli tingħata lin-nies lura għax ħadkun ovvjament tkun tista' tindaq permezz tal-bandisti tal-banda tagħna. Se nagħmlu amara ġdida fil-Każin Volnieri u bekk qegħdin inkabbru l-kultura ġor-raħal tagħna li huwa tant żgħir, però llum il-ġurnata qed jikber bis-saħħa tal-Gvern u tal-Ministeru għall-grazzja tal-Alla mexjin il-qudiem. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti Albert Marshall qal li b'dawn il-fondi l-Kunsill qiegħed jgħin lill-Każin Tal-Banda li fil-festi tant jattiraw nies lejhom. Żied li l-Kunsill Malti għall-Arti jfittex li jagħmel kuntatti sodi ma' komunitajiet lokali, il-Każin Tal-Banda u l-organizzazzjonijiet volontari u jħeġġeġhom jipparteċipaw fil-proċess tal-għoti ta' fondi għat-twettiq tal-proġetti kulturali tagħhom. Il-Ministru għall-Kultura u Mbonniċi qal li s-soċjetajiet mużikali għandhom ir-rwol komunitarju importanti li jservu ta' pont għall-kultura u l-arti, filwaqt li tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jagħti appoġġ lill-Każin Tal-Banda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.